L-eks kummissarju tal-Pulizija Lawrence Kutajjar stqarr lill-korp tal-Pulizija laħaq l-objettifi tiegħu fil-każ tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia hekk kif sab ir-recordings u solva l-każ. Dan qalu f'Awla 20 tal-Qorti waqt ix-xhieda tiegħu fl-inkjesta pubblika dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Qudiem il-bord tal-inkjesta pubblika huwa spjega li huwa għamel minn kollox biex jinstabu recordings hekk kif il-Pulizija saru jafu bihom. Spjega li meta ġew biex jagħmlu rejd biex isibu recordings huwa kien għażel li jimxi fuq dak li sejjaħ Plan B. Huwa spjega kif Plan B kien jikkonsisti f'rejd taħt il-kappa tal-akkużi tal-ħasil tal-flus biex imbagħad jekk ma jinstabux ir-recordings, il-Pulizija xorta kienet tressaq l-akkużat bl-akkużi tal-ħasil tal-flus. Huwa stqarr li tul il-karriera tiegħu fil-korp u anke tul it-terminu tiegħu bħala kummissarju huwa qatt ma ipproteġa lil ħadd u stqarr li sa mill-bidu kien jgħid li l-investigazzjonijiet kienu għaddejjin. Huwa xejjen għal kollox l-allegazzjonijiet li huwa arċiva xi flus b'konnessjoni mal-proklama li ngħatat lil Melvin Tewma. Meta kien mistoqsi dwar l-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar ir-rapporti tal-FIU, Kutajjar spjega li huwa kellu fiduċja sħiħa fl-investigaturi tiegħu. Spjega kif wara li wasal l-ewwel rapport tal-FIU dwar allegat ħasil ta' flus huwa kien irrikorrant l-Avukat Ġenerali għal parir. L-eks kummissarju Lawrence Kutajjar spjega wkoll kif Daphne Caruana Galizia waqfet tingħata l-protezzjoni mar-residenza tagħha mis-sena 2010 ħlief għal xiem fl-elezzjoni ġenerali tal-2013 u l-2017. Stqarr li dwar din il-protezzjoni huwa qatt ma ta' struzzjonijiet ġodda. Meta mistoqsi dwar jekk jaqbilx li għandu jkun hemm sistema ta' protezzjoni għal kull ġurnalist li jkun qed jinvestiga affarijiet ta' ċertu portata u waqabel ma dan.